Maria Greg Ganato bint om u fuq kollox kittieba. Il-letteratura hija qasam ta' studju li tgħos ħafna f'ħajjita. Fil-waqt li sostni tħobb taqra ħafna rumanzi u novelli, il-poeżiji jibqgħu ħafna l-qalba. Tul il-karriera tagħha kitbet bosta poeżiji fosthom waħda mill-aktar riċenti b'isem ta' Ritratt. Hom ta' żewġ ulielhom u pubblikaw Ritratt. Handbag huwa skrit mhix hu ta' hemm fit-triq. Forsi jkun ma kien jonqos ir-ritratt tat-tieġ. Fl-isfond tan-noti tal-pjanu li anima s-serata fil-Kavaljer ta' San Ġagbu, Maria Greg Ganado iddeskrivit li l-annifisa bħala waħda impulsiva ħafna u li ma tafx toqgħod bħal amalu fejn l-affarijiet ma jkunux sejrin sew. Fil-momenti tal-uġieħ għalija, il-kidba hija terapija mill-aqwa.